is-sebba il-ħolqien jiselmulek l-art fis-sema kull filgħodu bl-oħla l-sien. Ja mulejja nizzik ħajr għaliex int tal-ħajja ssir. Fik is-seta, fik il-ħniena, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Filippo Neri, saċerdot. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għall-erbieħ ta' Ġusepp u Antonjetta Kawki. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġar ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti dejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin. Fit-tieba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih tkebsed mod tal-aġeb il-qalb ta' San Filippo Neri. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, il-profeti li ħabbru l-grazzja li kelkom tingħata lilkom stħarġu u tkixfu fuq din is-salvazzjoni. Huma kienu jitkixfu b'mod u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispirtu ta' Kristu li kien fihom, meta kien jiġdilhom minn qabel id-batijiet ta' Kristu bil-glorja tiegħu li kellhom jiġu warajhom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom imma għalikom kien jiswa dak li huwa kien ħabbar u li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom l-Evanġelu. Dawn huma ħwejjeġ li l-anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Għalhekk kunu imħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li jagħti ngħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wlied ubidjenti, tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom, iżda bħalma l-qaddisin u dak li jsejħilkom kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub, kunu qaddisin għax qaddis jien. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjalu ngħidu flimkien għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu bid-dreħ imqaddes tiegħu flimkien għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni tal-latana. Għajtu bil-ferħ il-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Alleluja. Infaħrek missir sit is-sema u l-art,
għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja! Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien qabel Spiritu qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom jew lil uliedhom jew l-għelieqi tagħhom, ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevux għal mid-dar biktar. Djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, uliet u għelieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bdejna komplejna iż-żmien ta' matul is-sena. Tajjeb, iż-żmien ta' matul is-sena konna ħallejnieh qabel ir-Randan. Tajjeb, mela l-ewwel bdejna bl-Avvent, imbagħad żmien il-Miliet, imbagħad konna bdejna ftit iż-żmien ta' matul is-sena, imbagħad waqafna, bdejna r-Randan, ġie żmien il-Għid, u issa nhar il-Ħadd li għadda ċċelebrajna Għid il-50. Għalaqna iż-żmien tal-Għid. Issa ħankomplu iż-żmien ta' matul is-sena. Qegħdin fit-tmien ġimgħa ta' matul is-sena. Normalment issa nibdew nqassu bl-aħdar. Illum qegħdin nqassu bl-abjad mhux ix ħadna fi żmien il-Għid, imma x'illum hija tifkira ta' San Filippo Neri. Tajjeb. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Ittra ta' San Pietru, mill-ewwel Ittra ta' San Pietru. Tajjeb, hija ittra qasira fejn San Pietru jiddeskrivi il-ħajja tal-insara. Il-ħajja tal-insara skont San Pietru hija bbażata fuq il-qawmien ta' Ġesu u fuq il-Għid. Kif għandhom jgħixu l-insara? Għalhekk kunu mħażmin jgħidilna. Fir-ruħ wirżina f'kollox, titkaxkrewx mal-kurrent. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li qed tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wlied ubbedjenti tgħixu skont il-ġibdiet ta' qabel, meta kontu tgħixu fl-injoranza tagħkom. San Pietru qed jistieden lill-insara biex jgħixu l-ħajja ġdida ta' Kristu, il-ħajja tal-Għid, il-ħajja tal-qawmien ta' Ġesu. Kemm hija ħaġa sabiħa. Titkaxkrux mal-mentalità tad-dinja. Is-silta tal-Vanġelu meħuda mill-Vanġelu skont San Mark. U tiġej wara dak l-episodju ta' dak ir-raġel li mar jistaqsi l-Ġesu, dak ir-raġel ngħidulu għani, iż-żagħżugħ għani, li mar fejn Ġesu qallu mur beħ kull ma għandek, għatiħ lill-foqra u jkollok teżol fis-sema. U dritt wara tiġi din is-silta tal-lum. San Pietru jgħidlu, tajjeb aħna ħallejna kollox u ġejna wara. Issa aħna x'ħan nieħdu? Ħafna nsara jinsew għadejna. Darba Ġesu qalilna anke tazza ilma. Tazza ilma mhix minsija quddiem Alla. Ħafna nsara aħna ninsew ħafna drabi li Alla ma jwarrabniex ta' Alla ipattilna fit-tajjeb. Inti tagħtih sufarin, wow jagħtik sufarina sħiħa. Inti tagħtih taqtira, wow jagħtik oċean. Ara dak li qed jgħidilna San Mark, Ġesu f'San Mark illum, tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelju ħalli lil daru jirċievu għal mid-dar biktar. Ara li ma bank jagħti 100%.
Kif jista' jkun? Ġesu hekk qed jgħid. Imma rridu noqogħdu attenti San Markes jitkellma flimkien ma' persekuzzjonijiet. Mhux flajru, flimkien mal-persekuzzjonijiet. Ġesu ħajpatti għal mid-darba, mhux wara li mmutu minn din id-dinja stess jgħid. Interessanti din. Mhux wara li tmut minn issa. Minn issa f'din id-dinja stess qed jgħid hawnhekk Ġesu. Għal mid-darba iktar imma flimkien ma' persekuzzjonijiet. Kemm tkun ħaġa sabiħa kif ikun ġeddu l-fidi tagħna f'Ġesu li jpattilna għamilt sagrifiċċju ma jaf ħadd, għamilt opra tajba ma jaf biha ħadd, tibżax dak Ġesu jaf bija u jpattijielek tibżax. M'hemmx għalfejn tixxowja, m'hemmx għalfejn tkun taf id-dinja kollha, anzi. Ħalli nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw San Filippo Neri. Dan San Filippo Neri twieled fl-1515 ġewwa Firenze, l-Italja, imma għadda tfuritu u żmien tiegħu ġewwa Ruma. Kien karattru ferrieħi. Ara, jekk innotajtu it-talba tal-bidu tal-Qudiesa, imsemmi wkoll l-Ispiritu Santu li għadna kif iċċelebrajna nhar il-Ħadd li għadda. Għax San Filippo Neri kellu karattru ferrieħi. Kien kalamita. Tħobbu. Ara, dan San Filippo Neri kellu karattru ferrieħi ħafna. Mhux bxejn mhux ta' bxejn. Kien jgħaddi sigħat sħaħ fil-katakombi ta' San Sebastian, ġo kamra mudlama, fid-daw tax-xema, tajjeb, jew tal-mużbieħ, jitlob, imbagħad kien joħroġ minn hemmhekk u jġennen iż-żgħażagħ ta' Ruma. Dan San Filippo Neri. Ħafna kienu jaqbdu miegħu fis-sens tajjeb. Kien dak li ifforma l-ewwel komunitajiet ta' żgħażagħ jisom aspiranti għal ħajja reliġjuża, bbażati fuq tliet affarijiet: fuq is-smigħ tal-kelma t'Alla, fuq il-kant, minn hemmhekk ġejja l-kelma l-oratorju, ara l-oratorju, tip ta' kant, l-oratorju, u t-tielet l-għajnuna lill-foqra jew lill-morda, dawn tliet pilastri. Is-smigħ tal-kelma t'Alla, il-ferħ, il-kant, l-oratorju u l-għajnuna lill-foqra u lill-morda. Kien karattru ferrieħi ħafna. Miet ġewwa Ruma ta' 79 sena. Mitfun fil-Chiesa Nuova, ħnewsejn li l-Vatikan. San Filippo Neri huwa kkunsidrat bħala t-tielet apostlu ta' Ruma. It-tielet apostlu ta' Ruma wara Pietru u Pawlu, San Filippo Neri. Ġieb ħajja tal-ġenn. Tajjeb. Hemm film fuq ukoll, hemm video klip fuq. Il-Papa qed jagħmlu kardinal, rajtuh naħseb xi darba, u dan jaqbad il-berettejn għallu jien mhux kardinal rrid insir għaddejs. Jien mhux kardinal rrid insir għaddejs. Ara ftit l-essenzjal tal-ħajja. Itolbu dal-qaddis kbir biex nissel fina l-ispirtu nisrani, l-ispirtu tal-ferħ u tal-għaqda ma' Ġesu. Nitolbu lil Alla llum il-grazzja li nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih kien imħeġġeġ San Filippo Neri ħalli nkunu ta' eżempju għall-oħrajn fl-imħabba tal-proxmu u fil-qadi ta' Alla. Żejjem mulej lill-ministri tiegħek b'dik l-imħabba għall-proxmu, b'dik is-sempliċità ta' ħajja evanġelika u b'dak l-ispirtu ta' ferħ fil-qadi ta' Alla li bih żejjent lil San Filippo Neri nitolbu.
Kebbes fi qlub l-insara kollha innata l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex jaqduk bil-ferħ f'ħuthom fil-bżonn nitolbu. Għamel li jiż-żgħażagħ tal-lum bil-problemi kollha ta' ħajjithom isibu min jieqaf magħhom u jurihom it-triq tal-verità kif sabu ħabib kbir tagħhom f'San Filippo Neri iż-żgħażagħ ta' Ruma ta' żmienu nitolbu. Kun twajjeb mal-qaddejja tiegħek Giuseppe u Antunietta Kawki u ma' dawk kollha li jittamaw fejk tul ħajjithom fuq l-art u daħħalhom fis-saltna tiegħek ta' dejjem nitolbu. Għatina li nħobbu l-proxmu tagħna bħalna nfusna u naqduh bil-ferħ tul ħajjitna kollha nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nittieħdu xi ftit mill-ħajja ta' dawn il-qaddisin kbar nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja, nitolbu għal dawk li se jżuru illum dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej ħedna rina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Nitolbuk għat-tfal biż-żgħażagħ tagħna. Nitolbuk kollha l-leaders taż-żgħażagħ kemm aħna neqsejn minn leaders taż-żgħażagħ. Għatina mulej li jkollna leaders taż-żgħażagħ li jgħinuhom fil-mixja tagħhom tal-ħajja nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, kebbes fi qlubna xrara minna tal-Ispiritu Santu kif kebbist b'mod tal-għaġeb qalb San Filippo Neri biex bil-ferħ kollu ta' qalbna narfu dejjem dak li trid minna bi Kristu sirna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tefħir, nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Filippo Neri nagħtu ruħna dejjem u bil-ferħ għall glorja ta' ismek u għas-servizz tal-proxmu bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet jixtaq infaħru lilek għall provvidenza tiegħek tal-għaġeb
għax bija interġa' sejjaħ lill-bniedem għal-qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli tas-Mewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-Mewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħebati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxaret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe u Antunietta Kawki li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' San Filippo Neri, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jeġu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'Ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalik. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna għal-ħajja ta' tijiem. Ħaruf Talla li tneħħi j-nubiet tad-dinja ħennarin. Mulej Ġesu Kristu bil-għala l-ħaj, bil-mewt tiegħek kiflet minnek il-missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għatajl id-dinja. Dan il-ġisem bid-demm għat-tistijek eħlisna meħtijiet kollha minn kull ħażen. Il-kmandamenti tiegħek ħallina qatt nferet minni. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi j-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares.
u bil-wieqfa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddesni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk biex bħal San Filippo Neri dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tas-sew bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet f'ġeħ 3 ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma jittella fis-sema. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Ħanit il-fjoretta llum. Id-dinja tant hija mħassra li huwa kważi impossibbli li anki għal-wieħ devoti ma jittebbgħux. Irid ikun miraklu biex ruħ tibqa' soda f'dan il-kurrent ta' ħażen. Il-Verġni Mbierka qatt mirbuħa mis-sema tagħmel dan il-miraklu magħna u lieda. Talba, o Marija imnisla bla dnub, itlob għalina li qed nirrikorru lejk. Il-fjoretta llum, illum qgħid posta rużarju ekstra għal dawk li ma jitolbux. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, tagħna Marija, u kemm jidħol lejju dak jismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna, bit-tama li ta' qalbna jagħtik l-akbar ġieħ. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, intlom ta' min ħalqek bik mimli kull